Pajjiżna lest għal kull eventwalità. Din id-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar ir-referendum li qed jaffaċċja r-Renju Unitu ser jiddetermina jekk joħorġux mill-Unjoni Ewropea jew le. Waqt id-diskors tiegħu f'Santa Venera l-mexxej tal-Partit Laburista stqar li d-deċiżjoni li trid tiġi rispettata ser taffettwa u tħalli impatt fuq Malta ukoll. Imma qegħdin f'sistema globali, f'sistema Ewropea li nhar il-ħamis issa tieħu skos kbir. U x-xogħol tagħna bħala gvern fil-kwiet matul l-aħħar xhur kien illi naraw illi nilqgħu għal kull eventwalità. Illi jekk ikun hemm skoss li jingħata mill-Ingilterra, pajjiżna jintlaqat mill-inqas possibbli. Il-Prim Ministru stqar li f'każ li r-Renju Uniti ddeċiedi li joħroġ mill-Unjoni Ewropea, il-kabinet se jiltaqa' b'mod imminent il-ġimgħa filgħodu sabiex jiddiskuti u jevalwa s-sitwazzjoni mal-ewwel. Joseph Muscat stqar li jekk ir-Renju Uniti joħroġ mill-Unjoni Ewropea, apparti l-inċertezza jista' jkun hemm kumpaniji li tilqu mir-Renju Unit u li b'hekk inkunu nistgħu natterawhom lejn Malta. Però l-analiżi turi li Malta xorta ma jqblilix li r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Tkun xi tkun id-deċiżjoni tenna l-Prim Ministru l-Unjoni Ewropea trid tirrevedi l-opera tagħha biex tkun aktar viċin taċ-ċittadini Ewropej. Apparti minn hekk il-Prim Ministru wkoll kellu messaġġ ta' solidarjetà wara d-deliet makabru tad-Deputat Laburista Joe Cox. Muscat stqar li dak li ġara fl-Ingilterra mhux xi ħaġa li qatt ma tista' sseħħ pajjiżna, għalhekk qal li hemm bżonn li naraw li jkun hemm responsabilità ġusta u disassoċjazzjoni minn din it-tip ta' mibeda. Dik il-kritika qatt m'għandha tinżel f'mibeda. U aħna responsabbli illi dan ma jisirx mhux biss f'dak li ngħidu aħna, imma f'dak illi ħaddieħor li assoċja ruħu magħna jagħmel ukoll. U hawnhekk ħankun inekwivoku. Kif nemmen li jridu jkunu inekwivoċi il-politiċi kollha. Irridu niddisassoċjaw ruħna u l-ewwel wieħed niddisassoċja ruħi mil-lingwaġġ kollu ta' mibeda illi jintuża pajjiżna. Muscat qal li għalhekk irridu niżlaw lill-persuni li xerdu l-mibeda.